Iżda l-Pubblikani u n-nisa tat-triq emnuh. U għalkemm intom rajtu dan kollu, għajtu sal-aħħar ma biddiltux il-fema tagħkom u m'emmintuhx. Il-kelma tal-Mulej. Ġesuwa interessat ħafna li l-leaders tal-poplu ludi jifmu minu u jistedinhom biex jaċċettawh. Dan huwa messaġġ li aħna se nisimgħuh f'dan il-ħadd u fi żewġ tieħdut li ġejjin. Il-Mulej li jinsisti mal-kontemporanju tiegħu man-nies ta' żmienu b'mod speċjali mal-leaders u iċaqilhom ftit il-kuxjenza. Illum isemmilhom il-fatt li ġie Ġwanni iħabbar it-triq tal-ġustizzja, ifakkarhom kemm Alla huwa mħabba, kemm Alla huwa fidil, iżda huma ma jemnuhx. U jgħidilhom il-Pubblikani u n-nisa tat-triq emnuh. Għaliex jażel dawn iż-żewġ kategoriji? Huma kategoriji li nagħtu aħna lin-nies. Alla ma joħloqx Pubblikani, Alla ma joħloqx prostituti jew nisa tat-triq. Aħna nagħmlu hekk lin-nies. Il-Pubblikani huma għaddejja ta' sistema inġusta ta' taxxa qed ngħid fi żmien Ġesu. U l-prostituti nagħmluhom aħna. Mhux interessat fit-tikketti li noħolqu aħna, il-Mulej ħares lejn il-qalb. Imma lil dawn ixebbaħhom man-nies, ovvjament għax qalu iva meta iltaqgħu mal-imħabba ta' Alla, ma dak li l-ewwel qalleh, forsi bl-istil ta' ħajja li għażel jew li sab ruħu fiha, jew li sabet ruħha fiha. Imma mbagħad fil-laqgħa tal-imħabba ta' Alla il-ħajja tinbidel. Għaliex l-istedina li taħdem fl-għalqa ta' dwieli hija stedina biex inti ikollok sem mill-proġett ta' Alla li huwa proġett ta' mħabba. Id-dilja hija propju il-poplu tal-Mulej li taħdem fl-għalqa ta' dwieli li huwa tkun għaddej tat-teżor prezzjuż li għandu l-Mulej, li tidħol tkun parti mill-familja tiegħu. Il-Mulej jagħmilha lill-uliedu kollha din il-proposta, ikun hemm min jgħidlu iva imma ma jidħolx dan l-ispiritu ta' ħniena u imħabba, ikunu min jgħidlu le, b'mod anke konkret, imma mbagħad meta jiskopri bħal mamlu l-Pubblikani u n-nisa tat-triq meta semmu il-Ġwanni, meta jiskopru din is-sejħa għal konverżjoni għal bidla tal-ħajja jgħidu iva. Ma biddiltux il-fema tagħkom, ma emmintux. Il-Mulej ħerqan ħafna. Jurina kemm hu qawwi fil-ħina tiegħu. Kemm toġobni waħda ngħidilkom waħda mill-favoriti tiegħi. Din it-talba li għadna kemm tlabna fil-bidu tal-quddiesa. O Alla, inti tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna lina. Il-ħnina ta' Alla, skont din it-talba sabiħa tal-Knisja, f'dan is-26 ħadd ta' matul is-sena, il-ħnina ta' Alla hija prova kbira tal-qawwa tiegħu tal-għaġeb. L-aqwa xhieda tas-seta tiegħu bla tarf. U għalhekk fis-salm illum tlabna ftakar fil-ħniena u fit-tieba tiegħek. Mela qed ninterpellaw il-memorja tal-Mulej għax Alla meta jiftakar jagħmel dak li jiftakar. Tiftakarx fil-ħtijiet u fid-dnubiet ta' żożiti. Alla
meta ma jiftakarx, meta jinsa, jikkanċella, joħloq mill-ġdid. Kemm ħaġa sabiħa li aħna nafdaw fil-memorja tal-mulej li taf tiftakar il-ħniena u taf tinsa id-dnubiet. Illum il-Papa kif tafu sejjaħ dan il-ħadd li huwa ħadd li fih il-Papa jixtieq li l-Knisja kollha tiftakar fil-migranti u r-refuġjati. U dan il-ħadd, dan il-jum dinji, ilu jsir għal 106 darba. Illum huwa il-106 jum dinji tal-migranti u tal-refuġjati. Fil-fatt dan il-ħadd tal-refuġjati u tal-migranti kien bdieħ il-Papa Piju 12. Il-Papa fil-messaġġ tiegħu għal din is-sena ifakkarna li Ġesu tarbija kellu wkoll jaħrab minn pajjiżu u jmur refuġjat fl-Eġittu. Bħal Ġesu imġela jaħarbu. U ifakkarna f'erba' atteġġjamenti. Għalija huma l-mod kif meta jsejħilna nidħlu u naħdmu fl-għalqa tiegħu fid-dilja tiegħu, mod speċjali aħna l-Maltin, irridu ngħidulu iva, x'faċli aħna ngħidulu iva l-kollox, imma mbagħad meta niġu biex nilqgħu il-ħutna kif jixtieq, dik għaleh naħarbu minn hemm. Ma ngħidulux bil-kliem le, imma bil-fatti iva. Nilqgħu, nipproteġu, nippromuovu, nintegraw. Jiena fil-bidu semmejt l-eżempju sabiħ ta' din il-parroċċa Għażiża ta' Ħalbalzan. Fost din il-parroċċa jgħixu 100 migrant milquha bix-xogħol tant sabiħ li tagħmel il-Kummissjoni Migranti. Hawnhekk għandna lil Monsinjur Kalleja, l-Monsinjur Filip, għandna l-Monsinjur Alfred Vella, id-direttur, u għandna wkoll il-Fader Filip u l-Fader Anton li huma kollaboraturi f'din il-missjoni importanti li nilqgħu il-ħutna migranti. Nixtieq nirringrazzja wkoll lil Monsinjur Farrugia l-Dunkarm, il-Kappillan, li tant jgħin lill-komunità tifhem kemm huwa importanti li aħna niċċelebraw lill-Om Ġesu li laqat il-kelma ta' Alla fil-ġuf tagħha, imma din id-disponibilità tal-Madonna issa tinżel fostna billi nilqgħuh f'ħutna. Fil-fatt il-Papa għandu biex ngħidu hekk kelma kommoventi li tfisser din l-akkoljenza. Il-persuni spostati, dawk li jkollhom jaħarbu minn pajjiżhom jew jaħarbu minn post fejn qegħdin jiġu torturati u msawta bħal Libja, qed joffruna din l-opportunità ta' laqa mal-mulej. Imqar jekk għajnejja jbatu biex jarawh, bil-bisu mqattab, saqajh mġidma, bwiċċu mbenġel, b'ġismu pjaga waħda, mhux kapaċi jitkellem il-lingwa tagħna, imma aħna xorta lil-ħija, lill-oħti nilqawhom bħala il-mulej li qed jiġi biex nilqgħuh, biex jiltaqa' magħna fihom. Hija sfida pastorali li hija imsejħin inwieġbu bl-erba' verbi il-Papa jgħid l-indikajt fil-messaġġ għal dan l-istess jum sentejn ilu fl-2018. Nilqgħu, nipproteġu, nippromuovu u nintegraw. Il-Papa jżid 6 pari ta' verbi li jispjegaw eżattament x'jrid ifisser. L-ewwel nett hemm bżonn narfu biex nifhmu. Hemm bżonn aħna narfu d-dinjità ta' ħutna u nifhmu eżattament id-tbatija li minnhom għaddejjin. Hemm bżonn nersqu lejhom mhux nitbedu minnhom biex inkunu nistgħu naqduhom bħalma qed tagħmel din il-parroċċa Għażiża. Hemm bżonn nirrikonċiljaw ruħna billi nisimgħuhom. Ħafna drabi aħna nittarxu għall-lajta ta' dawn ħutna. Hemm bżonn nikbru billi naqsmu mal-oħrajn. Din xi ħaġa li anke tot għalina ħafna drabi anke f'dan il-kuntest ta' pandemija, it-tentazzjoni hija li ninagħlqu fina nfusna, mhux biss bħala pajjiż, imma anke bħala individwi, bħala familji.
Aħna ġustament nixtieq nagħti kelma ta' support għall-awtoritajiet tagħna li fuq livell Ewropew jinsistu fuq is-solidarjetà tal-pajjiżi kollha. U nixtieq nirringrazzja lil kapijiet tagħna li fl-Ewropa huma vuċi soda li jfakru l-pajjiżi l-oħra li dan huwa pis li ma nistgħux nerfgħuh weħidna imma rridu nerfgħuh il-koll flimkien. Irridu ninvolvu, jgħid il-Papa, biex nipromuovu. Ma jistax ikun aħna nagħmlu kollox mill-bot u iva mbagħad jieħdu ħsiebhom jiena x'qiegħed nagħmel. Anke bil-kliem tiegħi x'jista' jkun li jiena m'għandix il-possibilità nagħmel ħafna affarijiet, imma nista' ngħid kelma ta' ġid jew inkella inrażżan kelma jibsa. Ħafna drabi meta nitkellmu fuq dawn ħutna qegħdin nużaw kliem ibes tassew. Hemm bżonn nikkollaboraw biex nibnu. Kemm tkun ħaġa sabiħa li l-akkoljenza tagħna tkun fisser mhux qegħdin hawn u se nissapportukom jew nittollerawkom, nilqgħukom biex nibnu id-dar komuni flimkien. Meta l-mulej jistieden lili u lilek biex naħdmu fl-għalqa tal-imħabba tiegħu, fl-għalqa tad-dwieli tiegħu. Meta jistidinna biex miegħu inkunu ambaxxaturi tal-ħniena, se ngħidulu iva bil-kliem u le bil-fatti? Jew se nimxu warajh għalkemm xi darba għednilu le inbidlu ħajjitna u naħdmu miegħu. Triqatek mulej għarrafni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Ftakar u fakkarni fil-ħniena u tiba tiegħek. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej u nitolbuh ifakkarna fil-ħniena kbira tiegħu. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex tkun fidila għall-kelma tiegħek. Għamel li ma nilħbewx wara kliem fieraħ, iżda llimna kuljum triqatek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk li fidejhom hija fdata t-tmexxija ta' pajjiżna u tad-dinja. Għamel li jgħixu b'impenserju din il-missjoni li għandhom u jaraw li jkun hemm ġustizzja ħalli ħadd ma jkollu għalfejn jinqala jitlaq minn pajjiżu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej għal dawk li bħalissa għaddejjin minn xi mumenti diffiċli fosthom ħutna ir-refuġjati. Eħlisom minn kull periklu li jistgħu jiltaqgħu miegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej teħlisna
mill-krua tal-ġudizzji. Għamel li ma naqgħux fit-tentazzjoni tal-ġudizzju u għallimna li kull persuna hija akbar minn nuqqasijiet tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk ukoll mulej għall-irwieħ ta' ħutna, mod speċjali dawk vittmi ta' din il-pandemija li qegħdin ngħixu u tal-irwieħ ta' Salvu u Marija Ketkuti u wliedhom u ta' Doris Xiberras li għalihom ukoll qegħdin noffru din il-quddiesa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqat talb tagħna u tagħtina qalb tixbaħ lil tiegħek mimlija ħniena u modrija bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanin għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nrodulek ħajr. Għax int fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina. U ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu kisbinna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħalħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi. Reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bledmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-biru tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda
u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ħanitolbu it-talba nixtieqkom issegwu miegħi fis-skiet li l-Papa kiteb għal dan il-jum u jiftakar f'San Giuseppe li jieħu lil Martu Marija u lit-tifel Ġesu bħala refuġjati fl-Eġittu. Missier, inti fdajt fidejn San Giuseppe dak li kellek l-aktar għażiż,
Ġesu bambin u ommu biex iħarishom mill-perikli u mit-teddid tal-ħżiena. Għati lilna wkoll li nħossu il-ħarsien u l-għajnuna tiegħu. U li daqid batija ta' min ikollu jaħrab minħabba l-mibeda ta' min għandu s-seta. Ħajfarraġ u jipproteġi lil dawk ħutna kollha li minħabba l-gwerer, il-faqar u l-bżonn iħallu darhom u artom biex iterqu bħala rifuġjati lejn postijiet iżjed fi żgur. Ejnhom biex għall-interċessjoni tiegħu ikollhom il-qawwa li jibqgħu mexxin il-quddiem, il-faraġ fid-dieqa, il-kuraġġ fit-tiġrib. Għati lil min jilqagħhom xi ftit mill-ħlewwa ta' dan il-missier ġust u għaref li ħab lil Ġesu bħala veru ibnu u wieżen lil Marija tul il-mixja kollha. U li kien jaqla ħobżu b'ħidmiet idejh ħajjipprovdi lil dawk li l-ħajja serqitilhom kollox u jroldilhom id-dinjità ta' xogħol u s-serenità ta' saqaf fuq rashom. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu li San Ġusepp salva bil-ħarba lejn l-Eġittu u għall-interċessjoni tal-Verġni Marija li huwa ħabb bħala raġel fidil tagħha skont ir-rieda tiegħek. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fid-batijietu aħna u nxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja il-wirt miegħu u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nieħu l-opportunità biex nirringrazzja mill-qalb lil parroċċa ta' Ħalbalzan li laqatna llum imma li għal tant snin ilha tilqa' madwar 100 migrant fosta. U nixtieq nirringrazzja ħafna lil Monsignor Philip, il-Monsignor Alfred, il-Fader Philip u l-Fader Anton li huma kollaboraturi mill-qrib tiegħi f'din il-ħidma favur ħutna il-migranti u refuġjati. U nirringrazzjahom ta' tant snin ta' ħidma u anke nawguralhom futur fl-ispirtu dak li għallinna l-Papa. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Ħalbalzan fejn jgħixu madwar 100 immigrant, ħafna minnhom mill-Afrika li matul iż-żmien integraw fil-komunità anke bl-għajnuna tal-Kummissjoni Immigranti u tas-Sorijiet tal-Bon Pastur. Barra minn hekk, il-Knisja f'Malta toffri akkomodazzjoni lil madwar 400 migrant. Infakrukom li d-dispensa tal-obbligu tal-qudiesa tal-Ħadd għadha fis-seħħ u għalhekk nappellaw lil persuni vulnerabbli biex isegwu l-qudiesa mid-dar. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
Min m'għandux aċċess għal din il-website mit-2 sal-ġimgħa jista' jċempel fuq 21-24-12-81 għal aktar dettalji. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.